Diversi artisti lokali naqdu flimkien biex f'dan il-miliet differenza jipprovdu wens u ferħ grazzi għal filma tagħhom ikkantaw id-diska popolari We Are The World. F'jum ta' festa pubblika sibna diversi kantanti fuq il-bejt ta' dar il-Mediterran għall-konferenzi fejn beda jinġibed parti mill-filmat. One News kellem ma' Mark Anthony li kien il-moħħ wara din il-produzzjoni fejn spjega kif dan qed isir f'sena diffiċli fejn xorta waħda bħal artisti jridu jagħtu messaġġ pożittiv. Bħalissa noqogħdu attenti, ingawdu l-xulxin, napprezzaw ix-xogħol li jagħmlu l-artisti illi bħalissa tiġi sottovalutat ħafna anke ħabba l-fatt li ma nistgħux insifru nagħmlu x-xogħol tagħna u napprezzaw dak li aħna qed nagħmlu mhux għall-artisti biss għall-Maltin kollha. Tkellimna wkoll ma' Marija Luana li kienet fid-direzzjoni ta' dan il-video mużikali li spjegat kif dan il-filmat se jkun qed toħroġ fuq il-midja soċjali f'nofs dan ix-xahar sabiex jaqqat lill-poplu Malti fi żmien il-miliet. L-belt apposta minħabba sbuħija li għandu l-belt. Illum qed isir il-filming ta' din id-diska, ġew il-kantanti ġifieri kulħadd tagħmel is-sagrifiċċju tiegħu, telaq il-familja llum festa u ġejna niffilmjaw xeni wkoll ta' din id-diska.